Definitivament li aħna preparati, mhux xi ħaġa li ġiet mill-malada, naħseb li konna kienna staġun pożittiv, dejjem konna ma' top 4, jiġifieri din hija kontinwazzjoni, dan l-aħħar seba' partit dejjem kienu pożittivi u dejjem ħadna l-punti minnhom. Naħseb li l-plejers għandhom huma l-okkażjoni, naħseb għandhom motivazzjoni biżejjed biex dan it-tragward tant storiku nkun nistgħu neħuh. Għandna ħatana fis-sens ma jiema jagħmilx l-ebda differenza hija logħba. Li fija tliet punti bħalma fija mill-lob kollu, għalija ma jagħmel l-ebda differenzi. Ovvjament għas-supporters dawk li jsegwu iktar mill-viċin, ftit supporters jsegwu tagħmel xi ftit differenza. Sfortunatament hawn Malta ħafna lobiet li jgħidulhom derbis, ġeneralment derbi tkun waħda biss, jiġifieri hawn Malta jkollna bejn tlieta u erba' fis-staġun. Imma hija importanti, għalina logħba importanti, baqalna tnejn biex nispiċċaw l-istaġun. Għandna dover u obbligu li nispiċċaw fuq nota pożittiva plus li nippreparaw għall-effej trofi. Bla ebda dubju li Slim huwa tim kompetittiv, huwa tim tajjeb, mexxi minn coach bravu. Naħseb illi Slim taw partita lil kulħadd. Qed jilgħabu mingħajr pressure u nemmen illi on the day jistgħu jerbħu lil kull avversarju. Le, assolutament le, aħna qegħdu nibqgħu niġġieldu għall-punti sal-aħħar tal-istaġun. Kif rajna l-aħħar ġimgħat kollox huwa possibbli. Iċ-ċansijiet huma li ħajkunu diffiċli għalina li naslu mal-ewwel erba, ma tistax tgħid x'iġri fil-logħbiet l-oħra, tibqa' tagħti l-aħjar tiegħek u fl-aħħar tal-istaġun naraw x'ġara u ma ġarax.